Fi żmien diffiċli għad-dinja kollha, il-piż f'pajjiżna intrefa' mill-Gvern u l-poplu ma tħallix waħdu. Hekk stqarr il-Prim Ministru fid-diskors tiegħu f'replika għall-budget filwaqt li tenna li l-piż tal-pandemija ma ntrefax f'taxxi mill-poplu. Minflok il-poplu nagħta l-għajnuna meħtieġa sabiex wara li jgħaddi dan iż-żmien diffiċli pajjiżna jkun jista' jerġa' jkompli fit-triq pożittiva li kien għaddej minnha qabel. Dan b'differenza għal dak li kien għamel Gvern Nazzjonalista fi żmien ir-reċessjoni ta' wara l-2008. Din id-darba, Sur President, taħt Gvern Laburista, il-piż refgħu il-Gvern. U l-nies mhux talli ma bejnilhomx il-piż, talli qassamnilhom aktar u aktar ġid. Innota kif waqt pandemija Gvern Laburista irnexxielu jkompli jibni fuq il-budgets ta' qabel imresqa minn Gvern Laburista, dan filwaqt li kompla jagħti aktar u jkabbar il-benefiċċji. U għalenka numru ta' miżuri li ser isarfu f'differenza konkreta fil-ħajja tan-nies. Spjega kif kollox hemm aktar minn 100 azzjoni konkreta b'dan il-għan aħħari. Gburi, Sur President, bi Gvern li f'pandemija jista' mhux biss ikompli jagħti, imma saħansitra jagħti iżjed. X'tajna? U x'ħadna? Ma ħadna xejn. Budget bla taxxi. X'tajna? Ċekkijiet ta' rifużjoni ta' taxxa miżjudin lil mijiet eluf. Vouchers lil kulħadd għal darba darbtejn. Children's allowance ola lil ġenituri. Fost dawn hemm ukoll miżuri u żidiet li huma mirati sabiex itejbu l-istil ta' ħajja tal-pensjonanti. Stqarr kif lill-anzjani li ma jikkwalifikawx għal pensjoni minima, il-Gvern ser ikun qed iżidilhom il-benefiċċju għat-tielet darba mindu ddaħħal fl-2015. Dan bżieda sa 350 euro. Spjega x'frott ser ikunu qed iħallu b'mod tanġibbli il-miżuri mħabbra fil-budget għal koppja li jiddependu fuq il-pensjoni minima. Koppja li jiddependu mill-pensjoni minima. Tajnihom żieda fil-pensjoni ta' 260 euro. Żieda fis-supplementari ta' 108 euro. Se jikkwalifikaw għal suppliment ta' 150 euro. U 50 euro ieħor bonus. Barra minn hekk huma se jirċievu 200 euro vouchers. B'kollox żieda ta' 770 euro daqs xahar addizzjonali ta' pensjoni. Il-Prim Ministru nnota kif amministrazzjoni nazzjonalista kienet ħallit lil 5,500 ex ħaddiem tal-korp imdendel u jitlef eluf ta' euro f'pensjoni dovuti lilu. Spjega wkoll kif l-anzjani ser ikunu qed jibbenefikaw f'żieda fil-formularju tal-Gvern li ser isarraf fiktar mediċini b'xejn għalihom. Dan bl-impenn li fil-futur l-anzjani jibda jkollhom il-mediċini kollha b'xejn. Dr. Abela kkummenta wkoll dwar il-fatt li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ħada kontra l-imsieħba soċjali u qabbilhom ma' tfal li ħadu l-irriedu wara li faħru l-budget għas-sena d-dieħla. Qed jirredikola lill-imsieħba soċjali, lil sħabna tal-MCSD u oħrajn, għax qal daw qed ifaħru l-budget. Għax bħat-tfal riedu logħba tal-futbol tal-kompjuter qal ta' Elhom Edward u qed ifaħru l-budget. Jiena nisma' u ma nemminx dak li qed nisma'. Forsi għandi bżonn lezzjoni fil-Grik, Sur President. Aħseb wara imma kemm kontu se tgħinu n-negozji kieku kontu fil-Gvern f'dal-mument. U ringrazzja lill-poplu Malti u lill-imsieħba tal-li f'dan iż-żmien diffiċli sabhom warah b'differenza għall-Oppożizzjoni. Madankollu stqarr li l-Gvern ser jibqa' impenjat sabiex ikompli ikattar il-ġid.